Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel. I will pray by candlelight. Jien Sister Teresa nsellimlek u nilqek għal programm ieħor Santa Teresa tal-Bambin Ġesu tkellimna. Insejħu f'wostna Trinità Qaddisa fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Ngħidu din it-talba flimkien is-semmija. U Alla tiegħi irid inqiegħed it-tama tiegħi fik biss. La darba inti tista' kollox ħajjoġbok tnissel f'ruħi din il-virtu li nixtieq. U sabiex nikseb din il-grazzja mill-ħniena blaqis tiegħek irrid intenni ta' sikwiet o Ġesu ta' qalb ħelwa u għomli għamel lil qalbi bħal dik tiegħek. Inkomplu semmija fejn ħallejna l-aħħar darba. Pero qabel inkompli nixtieq insemmi sentenza żgħira li din il-Qaddisa wieġbet l-uħta Pauline meta qaltilha x'għamil toħt biex ksibt paċi kbira illi qatt ma tidher titlifha. U din il-Qaddisa semmija weġbita. Insejt li l-nifsi joħt u qatt b'seba' għajnej, semgħuha sewta, qatt b'seba' għajnej biex ma nfittex li l-nifsi f'xejn. Qed nisimgħuha semmija tgħidilna li dejjem riedet tfittex biss dak li jrid Alla f'kull ċirkostanza ta' ħajjitha. Fil-fatt, ma kinitx tiddejjaq titkellem anke fuq id-batija. Isimgħuha. Fit-3 ta' Awwissu xtejt lill-oħta Pauline. Ilu żmien twil oħt minn mindu bdejt insofri. Imma kienu dbatijiet żgħar iżda mit-28 ta' Lulju l-hawn dawn huma dbatijiet tas-sew kbar araw. Issofri u tibqa' fil-paċi. Pauline tajt, ma stajniex nifhmu aktar kif kienet sejra l-marda tagħha, hekk li waħda minna qaltilha biex sejra tmut weġbita, mut bil-mewt. Mhux Alla stess qal lill-Adam biex kellu jmut fil-Ġenesis insibu dan, inti tmut b'mewtek. Dan kollox hekk kienet taqta' fi ftit kliem. Kien l-4 ta' Awwissu u din Teresa tajt lil Pauline, ħlomt ħafna dal-lejl, ħolm tas-sew tal-biża'. Iżda fl-ar waqt inti ġejt ħdejja u ma bqajt nibża. L-għada qalet lill-oħta dan li ġej. Le, ma nemminx li jiena xi qaddisa kbira. Nemmen li jiena qaddisa xkejkna ħafna. Dana kollu naħseb li Alla oġbu jqiegħed fija ħwejjeġ li jagħmlu l-ġid lili u lill-oħrajn. Araw, ma tibżax jew tiddejjaq tgħid li qed tgħix kif irida Alla. Mbagħad kien hemm xi ħadd ġibilha qatta qame. Siltet li sbaħ żbula mill-qatta u qalt li oħti Pauline tiegħi, din iż-żbula tal-qam hija ġbija ta' ruħi. Alla ħanin fawwarni bi grazzi kbar għalija nnifsi u għal ħafna oħrajn. Imbagħad imbażża li żammet ġeħsieb ta' gburija qalt li kemm nixtieq niġi umiljata u li jġibu ruhom ħażin miegħi sabiex nara għandix l-umiltà tal-qalb. Dana kollu meta f'xi okkażjonijiet li għaddew umiljawni bqaj dejjem ferħana ħafna ta' iva. Jidilli li jien umli Alla jurini l-verità inħoss b'mod hekk qawwi ġewwa fija li kollox huwa ġej minn Alla. Kollox huwa ġej minn Alla.
Terezin, iddur lejn oħta Pauline tgħidilha kemm hija ħaġa ħafifa li nitilfu kull kuraġġ meta nkunu morda tas-sew. Kif inħoss li kont nitlef il-kuraġġ li kieku ma kellix il-fidi jew aħjar li kieku ma kontx għall-anqas inħobb l-Alla. Mela, il-fidi eżis semmija hija importanti. Il-fidi iġġalek temmen li hemm spalla ħdejk li tiflaħ l-ispalla tal-Imgħallem Ġesu li tista' tpoġġi fuqha biex flimkien miegħu tkun tista' tissupera il-problemi, il-mart li tkun fihom. U din Terezin allura tgħidilna dawn iż-żewġ affarijiet biex aħna ma nitilfux il-kuraġġ. Fidi u intimità sħiħa ma' Alla. U tkompli Teris. Huwa biss fis-sema li għad naraw il-verità kollha fuq kollox. Dan ma jistax iseħħ fuq l-art. Ngħidu aħna wkoll dwar l-iskrittura mqazza kemm huwa taswiet il-qalb li tara ħafna tradizzjonijiet diversi. Kieku kont saċerdot kont nitgħallem l-Ebrajk u l-Grek u ma kontx nibqa' ħinja bil-Latin biss għax bis-saħħa ta' hekk kont inkun naf it-test veru kif imnebbaħ mill-Ispirtu Santu. Mument minnhom Terezin tgħid lil Pauline. Waqt l-orazzjoni għal waqt wieħed marret għajni bija u ħlomt li kienu jeħtieġu soldati għal gwerra u inti qed toħd jeħtieġ nibatu lil Sur Teris tal-Bambin Ġesu. Jien weġibt li kont aktar nixtieq li kienet xi gwerra qaddisa ma fl-aħħar xorta waħda tlaqt mela din fil-ħolm telqet soldata għal gwerra. Mbagħad qalet: le, ma kont sejra nibżata li nitlaq għal gwerra bli ma ferħ ngħidu aħna, kont nitlaq fi żmien il-kruċjati sabiex nissielet mal-eretiċi. Lanqas ma kont nibża li setgħu jinfduni b'xi balla. Imbagħad komplet u jiena li jekk xtaqt il-martirju kif jista' jkun li semmut f'sodda. U Pauline tgħidilna staqsejta: x'qiegħda tagħmel bil-ħajja xkejkna tiegħek Teris? Weġbitni. Iċkejkna ħajti hija li nsofri u dak kollu. Jekk le, ma nkunx nista' ngħid Alla tiegħi din id-batija nofri għall-Knisja, Alla tiegħi din id-batija l-Franza. Alla jaf x'inhu l-aħjar li jagħmel b'dawn id-batijiet. Jien tajtomlu kollha biex jagħmel bihom li jritu. Nsaqsi jien u int semmija. Bid-batijiet tagħna x'qegħdin nagħmlu? Qegħdin intuhom f'idejn il-mulej biex jagħmel bihom hu dak li jixtieq kif qed tallimna. Tajjeb din il-qaddisa. U komplet barra minn hekk kont ngħidja kieku kelli noqgħod ngħidlu: għati din il-ħaġa lil Pietru, dik lil Pawlu, tgħid jien. Meta xi sorru titlobni xi ħaġa, naqbad u nagħtiha mill-ewwel u mbagħad ma nibqax naħseb fuqha. Meta nitlob għal ħut il-missjonarji, ma noqgħodx nofri d-batijiet tiegħi, ngħid biss Alla tiegħi. Għatihom dak kollu li rrid għalija nnifsi. Araw eżis semmija xi ġmiel ta' talba. Tixtieq għal ħaddieħor biss dak li tixtieq għalija nfisha. Edin fil-5 ta' Wissu. U Pauline tajt, illum kienet sħana kbira
u s-sakristan bdiet tiġi ħasra minna minħabba l-bis gof tagħna. Teris mbagħad qalt li fis-sema Alla, għad ħallasna tajjeb ħafna tal-ilbisna dan l-ilbis gof hawn fuq l-art sabiex nuruh imħabbitna. L-għada din Terezin meta ntebħet li lanqas settet titħarrek weħeda qalet: David fis-salmi jgħid qisni ġrat li jibdel postu f'kull ħin, iżda li nnifsi ma nistax ngħid l-istess ħaġa, nixtieq li nimxi imma riġlejja huma marbuta b'ħabel uħxol. Imbagħad b'ċertu fer qalet: Meta l-qaddisin jgħalqu l-bibien tas-sema warajja qatt jagħmlu hekk fl-aħħar qbadnik ġurdin grid żgħir, fl-aħħar qbadnik u ma nħallukx titlaq. Kien hemm uħta Mari li qaltilha li meta tmut l-anġli kienu se jiġu ħdejha flimkien mal-mulej u hi kienet sa tarahom jilmaw fid-dawl u żbuħija tagħhom. Teris qaltilha: Dawn ix-xbijat kollha ma jagħmluli ebda ġid, ma nista' nitma' lili nnifsi f'xejn ħlief fil-verità. U għalhekk li jiena qatt ma rrid li jkolli xi viżjoni hawn fuq l-art ma nistgħux naraw is-sema, l-anġli, eċċetera, propju kif huma, aktar nażel oħt li nistenna sa wara mewti. L-għada din Terezin qalet lil Polin uħta dan li ġej: Matul il-għasar uħt kont qiegħda naħseb li inti x-xemx tiegħi. Kif dejjem ngħidu lil Polin kienet tħobba u tirrispetta ferm, kienet kollox għalija u ġifier speċjalment f'dawn il-mumenti kifra tal-mart tagħha. Komplet tgħidilha Terezin: Ma retajni bija ħlomt li jint kont qed tiltew għalejja biex tbusni. Jien min-naħa tiegħi rid tinbusek ukoll, iżda f'daqqa waħda qomt kollni mistaġba li l-bewsa tiegħi waqgħet fil-vojt. Tħobb kienet tgħid xi ċajta wkoll biex tagħti daqsxejn ta' tbissima u tissolleva lil dawk li kienu madwarha. Polin tirrakkuntalna li s-sodda tagħha ma baqgħetx aktar f'nofs l-infermerija, iżda frokna fl-aħħar tal-kamra. Sabiex l-għada sitta ta' Awwissu tkun tista' tiċċelebra l-festa ta' trasfigurazzjoni. Ħadniela ġbija tal-wiċċ imqaddes li kien hemm fil-kor u li kienet tħobb ħafna. U dandilnija mal-ħajt li kien hemm fuq il-lemin tas-sodda. Waqt li żejjinnija bil-fjuri u dwal. Teris ħarset lejn din iġbija u qalet: Kemm għamel sewwa l-mulej sidna li baxxa għajnejh meta ried jagħtina ritratt tiegħu. La darba l-għajnejn huma l-mera tar-ruħ, kieku minnhom konna naslu biex naraw ruħu u konna mmutu bil-ferħ. Kemm ġita milli dak il-wiċċ imqaddes f'ħajti kollha. Meta kont qiegħda nikkomponi il-kantiku tiegħi ngħix bl-imħabba nebbaħni nikdbu b'ħeffa kbira. Tgħid matul il-ħin ta' skiet fil-għaxija ktibt kif takartum il-15 strofa li kont ikkomponejt matul il-jum bla ma qatt nara x'niktab qabel għax din Terezin eżis semmijat kienet tikkomponi
u kitbet poeżiji verament sbieħ, forsi il-qoddim ikonna ċans anke naqraw xi wħud minnhom. Qalet f'dak il-jum, meta kont sejra r-refitorju wara l-eżami tal-kuxjenza, għax dawn is-sisters meta jkunu sejrin ir-refitorju kienu jaraw kellhom imdendla din iġbija u kienu jarawha. Qalet kont ikkomponejt kif rajtni waqt kont sejra refitorju u rajt din iġbija, din l-istrofa biss li tajt li tgħix bl-imħabba u li tixxuttalek wiċċek mulej u li tikseb il-maħfra għal-midinbin. Tkompli tajt tennejtlu din l-istrofa meta għaddejt minn quddiemu, għamil dan bimħabba tassew kbira, meta ħares lejn iġbija kpejt biki ta' mħabba, intenni l-klim ta' ġobb li jgħid, jekk nimtet ngħid meta se nqum u meta nqum ngħid meta se jidla. Dawn huma frus se tissemmija li jinsabu fil-Bibja, kienet mitla wisq il-qaddisa tal-Bibja u tixtieq lili u lilek ukoll insiru mitla tal-Bibja. Imbattajt dak li hija tissisien ewlenin tad-devozzjoni tiegħi lejn il-wiċċ imqaddes jew biex infisser ruħi aħjar. Is-sisin tal-qima kollha tiegħi huwa l-kliem ta' Eżajija li jgħid min kien jemmen l-aħbar tagħna ebda sura ma kellu dan il-qaddis tagħna u ebda ġmiel biex inħarsu lejh jew xi sura biex nitaxqu bih. U tkompli Teris, jiena wkoll xtaqt li nkun bla ġmiel ta' xejn, misħuqa waħdi fil-magna tat-tasir bla ħadd ma jkun jaf bija. Pauline tajtilna dwar xi ħaġa li kont afdajt magħha qalt li kull madre superjura għandha dejjem tħalli lill-oħrajn jemmnu li ma tkunx qiegħda ssofri b'ħaġa jew oħra. Dan lilna s-sorjiet jagħmlilna ġid l-aktar kbir u jagħtina qawwa hekk sħiħa biex ma noqogħdux nitkellmu fuq it-tiġrib li jkollna. Araw is-semmija di qed tgħid mhux għas-superjuri biss qed tgħidha lija u għalik illum biex ma noqogħdux nitkellmu fuq it-tiġrib li jkollna imma nsofru fi skiet bħalma għamel li Mgħallem tagħna Ġesu u bħalma qed tagħmel hi. Qed tgħidilna ngħidu aħna inti jew jien da superjura għandha tara li ma toqgħodx tgħid kliem bħal dan. Int għandek it-tiġrib tiegħek u d-dwejjaq tiegħek, imma jien ukoll ninsab fl-istess ilma u għandi ħafna tiġrib ieħor ukoll. Insofru fi skieta is-semja qed tgħidilna dil-qaddisa. Kien is-sitta ta' wissu Pauline tgħidilna li din uħti it-tamat li kienet sejra tmut matul il-lejl għalhekk qaltli għattassa l-lejl kollu ma waqafx inħares lejn il-wiċċ imqaddes warrabt ħafna tentazzjonijiet kemm atti ta' fidi għamilt. Nista' wkoll ngħid ħares lejn il-lemin u rajt li ma kien hemm ħadd min jagħti kasi vrus mis-sandan ukoll. Irrid nifhem li ħadd ma jaf il-waqt tal-mewt tiegħi il-lemin u għannaħa fejn inti tinsab għalija. U ħares lejn l-istatwa tal-Verġni mbirka. Waqt li Pauline tgħidilna kantat bil-ħlewwa.
Meta se jiġi jowm tiegħi l-aktar ħelwa, meta se jiġi dak il-jum tas-sew sabiħ li fih minn din l-art barranija intix sara mara li tibqa' dejjem. Moħħa dejjem fis-sema, fis-sema. L-għada tgħidilna Pauline lu ġieħ qawwi li kellha f'ġenba ċeda xi ftit matul il-lejl. It-tabib de Cornier saba ħażin bil-marda dieħla il-ġewwa. Imma hi bħal bdiet tiddubita li l-mewt kienet fil-qrib u qalt li qisni xi Robinson Crusoe żgħir fuq il-gżira tiegħu sakemm ħadd ma kien wedni xejn tassew li xorta waħda kont fart barranija. Iżda, lanqas qatt ma ħsibt li kont sejra nitlaq mill-gżira immara. Imbagħad qaluli li kellu jiġi bastiment li kien se joħodni malajr lejn pajjiża s-sema u bqajdejja mix-xatt, inħares fil-bogħod, inħares il-barra il-ħin kollu bla ma stajt nara xejn fuq ix-xefaq. U għedt bejni u bejn ruħu, qalet bejna u bejn ruħa. Arqu bija, mhux se nitlaq minn hawn. U hekk qabel nagħlaq qed issemmija. Inħossek ngħidlek li din il-qaddisa llum trid tgħallem lili u lilek biex fil-mart tagħna nigranfaw bil-qawwa mal-mulej, insofru fiskiet, moħħna biss biex immorru pajjiżna s-sema fejn sa nsibu li mallem qaddistana b'dirajh miftuħa beraħ biex jilqana kif tant qed tittamana tajjeb din il-qaddisa. Jien insellem u nirringrazzja lilek li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek. I will come to you each night near the altar in the chapel. I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share.